Il-Kunsill Ewropew magħmul minn 28 mexxej tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea fosthom il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat qed jiltaqgħu fi Brussell għal summit fejn se jsiru negozjati dwar miri ambjentali għas-sena 2030. Il-Kummissjoni Ewropea kienet diġà indikat x'kienu l-miri f'Jannar, miri li kienu konformi max-xjenza, dawn spiċċaw vittmi ta' negozjar politiku. Numru ta' pajjiżi jridu l-mira ta' 25% effiċjenza fl-enerġija sal-2030 minflok it-30% proposta mill-istess Kummissjoni. Dawn il-pajjiżi qed jibiżgħu li l-miri wisq ambizzjużi jistgħu jagħmlu ħsara lill-kompetittività tagħhom fil-konfront ta' pajjiżi li mhumiex fl-Unjoni Ewropea. Id-diskussjoni tal-ħamis qed tiffoka fuq żewġ temi oħra, kemm għandu jkun l-ammont tal-enerġija li ġej minn sorsi rinnovabbli sal-2030 u kemm għandhom jitnaqqsu l-emissjonijiet ta' gassijiet greenhouse. Il-Kummissjoni Ewropea temmen li biex it-temperatura medja globali ma tiżdiedx b'2 gradi Celsius, l-Unjoni Ewropea trid tnaqqas l-emissjonijiet tal-gassijiet greenhouse bi 80% sal-2050. Għaldaqstant il-Kummissjoni qed tgħid li biex dan iseħħ l-emissjonijiet għandhom jonqsu b'40% sal-2030. Is-summit se jkompli l-ġimgħa b'diskussjonijiet dwar l-ekonomija u tħassib dwar is-saħħa taż-żona euro. Dan hekk kif il-Fond Monetarju Internazzjonali wissa li hemm 40% ċans li ż-żona euro terġa' taqa' f'riċessjoni. Se tkun diskussa wkoll kif il-membri stati jżidu l-għajnuna tagħhom lejn pajjiżi fil-punent tal-Afrika milquta bl-Ebola.